kuntrattur li allegatament ġie favorit. U kien għalhekk li tlieta filgħodu tressaq protest ġudizzjarju fil-qorti rigward tender għal apparat tal-kimoterapija fl-Isptar tal-Onkoloġija. Il-protest ġudizzjarju li tressaq mill-membri parlamentari nazzjonalisti Adrian Delia u Alex Borg tressaq wara li mistoqsijiet li saru 3 ġimgħat ilu lid-Dipartiment tal-Kuntratti ġew injorati kompletament. Dan wassal biex tintalab li ssir investigazzjoni dwar dan it-tender għal numru ta' raġunijiet, speċjalment wara l-kuntrattur partikolari allegatament qed jingħata preferenza fuq l-oħrajn tant li t-tender ġie modifikat biex jaqdi lilu. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal ukoll li l-apparat ta' dan l-istess kuntrattur mhux tal-aħħar teknoloġija fis-suq, filwaqt li t-tender se jingħata lilu iktar mid-doppju ta' kemm kien maqbul, jiġifieri għal 20 miljun euro minflok għal 8 miljuni. F'dan il-proċess kien hemm 4 bidders. Kien hemm min laħaq il-requirements, kien hemm min ma laħaqx u allura ġustament jinqala. Imma mbagħad f'daqqa waħda l-proċess ġara xi ħaġa li hija stramba. L-ewwel iż-żmien illi kienu qed isejħu biex jitlu l-offerti, clarifications u s-sottomissjonijiet kien qasir ħafna. Meta jkollok xi ħaġa ta' dik il-portata ta' dak il-volum ta' ammont u speċjalizzazzjoni normalment ma ġiex hekk. U tu il-makkinarju ta' wieħed minnhom ta' Technoline pratikament ma kienx jidħol fil-bunker jgħidulu fejn irid jidħol dan il-makkinarju u allura it-tender inbidel biex ħareġ ukoll mhux biss is-supply tal-equipment imma supply tal-equipment u l-bini ta' bunker ġdid biex jakkomoda lil wieħed minn dawn it-tenders. Dan it-tbabiż fit-tender qed iwassal biex il-kura tal-poplu Malti u Awċi qed tingħata l-ġenb biex kif fissru d-deputati nazzjonalisti persuna waħda tingħata dak li triti. Inħossu illi l-poplu għandu jkun jaf b'dak li jiġri, għandu jkun hemm it-trasparenza kollha, il-poplu obbligat, il-gvern u obbligat illi jkun trasparenti mal-poplu, speċjalment meta niġu għas-saħħa tal-bniedem. Hawnhekk qed nitkellmu fuq apparat illi jittratta il-marda tal-kanċer. Apparat ta' teknoloġija ġdida bl-automatic beam gating illi dan il-tip ta' apparat tant huwa speċifiku li huwa jittargetja speċifikament il-kanċer mingħajr ma jagħmel ebda ħsara lill-organi tal-madwar. U għalhekk aħna ovvjament ma nistgħux nibqgħu siekta quddiem il ħaġa qed nuru biċ-ċar illi rridu illi l-affarijiet ikunu ċari, irridu illi meta nitkellmu fuq is-saħħa tal-bniedem bħalma diġà għamilna fil-passat anke fuq l-isptarijiet tal-vitals u stewards, aħna rridu illi l-gvern ikun ċar. Dan l-apparat għandu lan li jiddetermina fejn eżatt jinsab il-kanċer fil-ġisem u jattakka dawk iċ-ċelloli il-ħżiena biss biex bekk ma jagħmilx ħsara lil partijiet oħra fil-ġisem. Madankollu jidher li għal darb'oħra l-Gvern Laburista ftit li xejn jimpurtah mill-ġid tal-pazjenti fl-isptarijiet tagħna u minflok qed jagħżel lil tal-qalba qalu d-deputati tal-Partit Nazzjonalista.